In-nuqqasijiet tad-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi komplew joftmu lil grupp parlamentari nazzjonalista hekk kif id-deputati kellhom reazzjonijiet differenti dwar dak li kien żvelat. One News u l-Gazzetta Kulħadd żvelaw in-nuqqasijiet serji li d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi kellu f'dikjarazzjonijiet ta' dħul għal fini ta' taxxa u li saħansittra dak li kien iddikjara għall-2019 u korlajn wara li ma kienx iddikjara dħul mill-professjoni legali tiegħu. Dan għalkemm magħruf kemm hu avukat imqabbad. Meta staqsejnihom barra l-Parlament jekk il-Partit Nazzjonalista għandu xjara li Jason Azzopardi jerfa' responsabilità politika għal ilu, evidentament skomdi d-deputati nazzjonalisti sabuha diffiċli li jmorru kontra d-deputat tal-establishment li s-soltu tant jiddelitta jipriedka dwar il-korrettezza. Fost dawn kien hemm id-deputat nazzjonalista Ryan Kallus li wara li sar jaf dwar xiex qed nistaqsu dawwar dembu u lebbet il-ġewwa. Lix il-Partit Nazzjonalista jimxi briga ugwali ma' kulħadd għandu jara li Jason Azzopardi jerfa' responsabilità politika tiegħu. Ma nafx li ma għal xi tirreferi. Li kien żvelat li ma ddikjarax dħul għal fini taħlas ta' taxxa. Taħseb li l-Partit Nazzjonalista għandu jara li Jason Azzopardi jerfa' responsabilità politika? Għandek opinjoni dwar dan, onorevoli? Ma taħsibx li għandu jerfa' responsabilità politika wara li ma ddikjarax idħul għal fini ta' taxxa? Ma taħsibx il-Partit Nazzjonalista qed jimxi briga differenti ma' deputati tiegħu? No comment. Taħseb li l-Partit Nazzjonalista għandu jara li Jason Azzopardi jerfa' responsabilità politika wara dak li ġie żvelat dwaru? M'għandix kummenti x'inti. M'għandekx kummenti? Le, m'għandix. Taħseb li l-Partit Nazzjonalista M'għandix kummenti. Taħseb li l-Partit Nazzjonalista qed jimxi briga differenti mad deputati tiegħu? M'għandix kummenti. Bimkejjen fid-Dar Ċentrali jgħidulna li qed issir pressjoni kbira fuq id-deputati nazzjonalisti sabiex jibqgħu jiddefendu lil filjozz tal-establishment, deputati oħra sabuha eħfef li jżommu mal-iskuża li ta' Jason Azzopardi stess. Dan wara li Jason Azzopardi għażel li jwaħħal fi proċeduri ta' separazzjoni li kien għaddej minnhom. Oħrajn qalulna li dawn huma affarijiet li jarhom il-partit, filwaqt li d-deputati Van Bartolo spiċċa jgħidilna li dak żvelat dwar Jason Azzopardi mhux il-verità. Il-Partit Nazzjonalista għandu jara li Jason Azzopardi jerfa' responsabilità politika wara dak li ġie żvelat dwaru? M'għandix nikkummenta fuq ta' Opinjoni dwar? ftit biex jitkellem il-partit, grazzi. Ara Jason Azzopardi parti mill-grupp parlamentari, Jason spjega l-pożizzjoni tiegħu, spjega l-kulħadd, spjega dejjem proċess ta' separazzjoni huwa eżentat mill-dikjarazzjoni. spjega pubblikament, jien m'għandi xejn nżid mal-istarija tiegħu. Il-Partit Nazzjonalista għandu jara li Jason Azzopardi jerfa' responsabilità politika wara dak li ġie żvelat? Nħalli fidej dak li hemm bħalissa Opinjoni dwar? ma nifformax opinjoni fuqha. Hemm xi briga differenti ma' deputati tagħha. Le, mhux riga differenti, le, daka hemm persuni fil-partit li jaraw huma mhux jien. Jiena deputat. M'għandekx opinjoni ġifieri dwar Jason Azzopardi? Tpoġġi, ħanajdlek il-ġurnaliżmu taf x'inhu? Ġurnalistu twassal il-verità u l-verità teħlisna. Bħalli Van Bartolo kien hemm ukoll id-deputat li huwa ħobża u sikkina ma' Jason Azzopardi, Carola Kulina, li waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista qal li dak żvelat huwa invenzjoni. Ivvinta din l-istorja fuq kollega tagħna. Ivvintata l-istorja? Sitwazzjoni personali li Ivvintata. Akulina spiċċa mgiddeb minn dak li huwa prova jiddefendi wara li Jason Azzopardi stess ammetta li ma kienx daħħal it-tax returns tiegħu